Matul Lulju Malta komplet tara titjib fuq ix-xahar ta' qabel fejn tidħol il-produzzjoni industrijali. Fil-fatt il-produzzjoni industrijali f'Lulju żdiedet bi kważi perċentwal u nofs meta mqabbla ma' Ġunju ta' din is-sena. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea f'Ġunju, il-produzzjoni industrijali ta' pajjiżna kienet ta' 3.8% taħt iż-żero, iżda f'Lulju din tjiebet u ġiet għal 2.5% taħt iż-żero. Pajjiżna fil-fatt kellu it-tmien l-aħjar rata fost l-istati membri fejn tidħol il-produzzjoni industrijali. L-ar li marret kienet id-Danimarka fejn il-produzzjoni industrijali f'Lulju f'dan il-pajjiż kienet ta' 13.6% taħt iż-żero. Waraja kien hemm il-Ġermanja meqjusa bħala il-mutur ekonomiku tal-Ewropa fejn il-produzzjoni industrijali kienet ta' 11.6% taħt iż-żero. L-aħjar li marret kienet l-Irlanda. Ir-rata tal-produzzjoni industrijali ta' Malta kienet 3 darbi aħjar mill-medja Ewropea u dik taż-żona euro. Bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro, il-Gvern naqqas l-ispejjeż għal fabbriki fejn fost l-oħrajn qed jagħti għajnuna fuq il-kirjiet u spejjeż oħra ta' taħriġ u tiġdid fil-produzzjoni. Dan apparti r-roħs tal-kontijiet tad-dawl għan-negozji b'50%.